Il-Pulizija tal-Immigrazzjoni kkompliet bil-ħidma tagħha fil-lokalità tal-Ħamrun. F'operazzjoni li bdiet tal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħodu, il-Pulizija ġabret 31 immigrant li nstabu jgħixu f'dar u garaxx fit-triq Farsins fil-Ħamrun, tefa ta' ġebla l-bogħod mill-iskola ta' Marija Assunta. Din qed titqies bħala l-akbar bejta li fija kienu qed jgħixu immigranti taħt l-istess saqaf f'żona residenzjali. Dan wara li ftit tax-xhur ilu il-Pulizija ġabret aktar minn 100 immigrant mir-Razzett tal-Baqar li kien qed jintuża bħala residenza l-immigranti. Il-persuni ttieħdu fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija f'van tal-Pulizija fejn hemmhekk ġew mitkellma mill-Pulizija biex tiġi kkonfermata l-oriġini tagħhom u jekk kienux qed jgħixu f'pajjiżna b'mod regolari. One News hu infurmat li l-maġġoranza tal-immigranti huma mill-Gambja u s-Senegal, madankollu kollha huma rreġistrati l-Italja. Ġala darba huma reġistrati f'dan il-pajjiż dawn ma jistgħux jaħdmu f'pajjiżna u ma jistgħux idumu Malta aktar minn 3 xhur. U mifhum li wħud minnhom qed jispiċċaw f'pajjiżna minħabba l-kriżi ta' xogħol li hemm fl-Italja. Sorsi qalu li l-Pulizija waslu għal din ir-residenza wara li aktar kmieni filgħodu interċettat immigrant jitla' għax-xogħol fi Pjazza Fradigu u li wassalhom għal din ir-residenza. Waqt l-ispezzjoni One News segwa mill-qrib ġie nnutat kif minnhom 5 immigranti taw is-saltu ħarbu minn fuq il-post. Madankollu azzjoni immedjata tal-Pulizija mir-Rapid Intervention Unit waslet sabiex dawn reġgħu ġew arrestati. Min informazzjoni l-One News kiseb minn fuq il-post jidher li l-ġirien ma kinux imħassbin bl-immigranti f'din id-dar b'wieħed mill-ġirien jistqarmana li lanqas kont isma' ħosshom għax fi kliemu dejjem ġabu ruhom sew. Madankollu mal il-Pulizija ddaħlu ġewwa sabu 3 ċilindri kbar tal-gass fl-intrata kollha mqabbdin ma' xulxin u li setgħu kienu ta' periklu għalihom u għall-ġirien. U mifhum li sit id-dar li kien fuq il-post fil-ħin kollu tal-operazzjoni u li der jikkopera b'mod sħiħ mal-Pulizija ġie mitkellem il-Pulizija u għad irid jiġi stabbilit jekk kellux liċenzja sabiex jikri u jħaddem din it-tip ta' residenza. Intant fil-garax biswit ir-residenza saħansitra kien hemm saqqiet mal-art u li hu mifhum li anke dan il-garax kien qed jintuża bħala residenza. L-operazzjoni kienet immexxija mill-Pulizija mit-taqsima tal-Immigrazzjoni flimkien ma' dawk tar-Rapid Intervention Unit.